Record. Ok, tajjeb. Suppost ti record, iva, ekku. Mela, iva, le right. Hello, Alex. Mela, grazzi ħafna tal-li aċċettajt din l-intervista. Jena Mark Camilleri, l-editur u l-publikatur ta' Dar Camilleri u qiegħed nagħmel daw sensiela ta' intervisti mal-kittieba li ġew pubblikati fl-antoloġija tal-letteratura imqarba li ġiet ippubblikata fl-aħħar ta' Novembru. U miegħi llum għandi l-Alex Vellaġera li huwa wieħed mill-kittieba bil-istorja qasira bin-novella li tkisser sewwi. Ġiet ippubblikata fl-2009 fil-Gazzetta Realtà u għandi kopja hawnhekk ukoll. Tistgħu taraw żewwa eżatt. Iwa ekku. Jena bil-maqlub, all right. Mela, eżatt, sorry, skużawni. Mela, realtà ġiet pubblikata f'2009 u Gonzi, Sawtaraw u Joseph Muscat u hekk insomma. Minn differenti. Hija, kienet gazzetta punk ħafna u kontra kulħadd u satirika ħafna u konna nippubblikaw l-letteratura wkoll u kienet pubblikata li tkisser sewwi fir-realtà. Imma fil-verità li tkisser sewwi kienet diġà pubblikata fuq website imma ħadd ma kien jaf biha dak iż-żmien u kienet ippubblikata ħafna snin qabel u xek f'liema sena ktibta inti li tkisser sewwi Alex. Ara, din l-istorja ta' kemm il-darba ħanerġa' nirrepetiha. Fil-1996 ktibta l-istorja, kienet parti minn sensiela ta' stejjer osra jisimhom kollha flimkien Karawet. U dik kienet waħda minnhom. Tal-kwali kif ideet fuq ir-realtà ġifieri bil-kemm biddiet affarijiet. Ġifieri fil-96 kienet diġà lesta dik. U mbagħad fit-early 2000s meta kien hemm il-blog kienu ħafna blogs Maltin kien isu hemm dik ix-xena ta' blogs. Kont tfajta fuq blog insejt kien jisimmu l-blog insejt kollha x'essa din ngħidu kważi 20 sena ilu. Għax mhux dik l-istorja biex naħseb kien hemm xi oħrajn ukoll ma niftakarx. Għax jien kont għadni mhux ippubblikat. Allora kont qed nipprova nivvinta modi kif nippubblika lili nnifsi. Kont qed nesperimenta b'medja differenti, kont diġà noħroġ mużika waħdi u ma' Peter Sant bħala Hunter's Palace self-published speċi, self-released. Allura kienet normali għalija nipprova nkabbil kitba nagħmel l-istess ħaġa. Kienet DIY aesthetic tiegħi. U kien hemm moment ieħor meta kienet tidher fil-pubbliku din l-istorja meta kont diġà Lussemburgu u Albert Marshall kien ħajirtira, kien ħajitlaq għax kien jaħdem il-Lussemburgu dak iż-żmien. Albert Marshall poeta u ma nafx hekk kap tal-Kunsill tal-Arti ma nafx. Ekku. Anyway, u da kien talab xi nies jgħixu Lussemburgu biex jagħtu xi storja biex jaqrawha, kien jagħmlu lejla letterarja. U Mark Vella naħseb kienet jieħu ħsieb. Mark Vella li issa huwa kritiku tajb ħafna jikteb letterarja. U jiena batlu din l-istorja. Biex tara fil-lejla letterarja Lussemburgu man-nies kollha Maltin. Għala kemm kont clueless jiena anke qabel ma tajta lilek jiġifieri, kont dejt dik it-triq. U Mark Vella kien urija lil Albert Marshall u bat li email lura u kien hemm fil-email li bat li kien hemm l-email li Albert Marshall bat lil Mark Vella wkoll. U kien qallu armija lem jew xi ħaġa hekk. Ara tmissa li jiġifieri. Ma nafx għal li ma raġuni, forsi għax ma kienx adattata l-lejla letterarja hemmhekk. U allura baqgħet miskejna fl-iskaffa din l-istorja. Sakemm kont bat li inti niftakar email li għandek storja jien bil-kemm kont nafek dak iż-żmien kont naf minn inti nitkellem ma' xi darbtejn. U ma kontx naf x'inhi r-realtà ma kellix idea.
U battilek, nerġa' issa nixtieq niċċara, naf li issa daħna żmien u kulħadd tal-abibu jiġifieri. Imma jien ma rridx li bil-fors din l-istorja tkun fil-pubbliku għax hija ngħidu hekk vulgari, pornografika, say what you will. Jien rrid għax ħassejt li kienet l-ewwel darba li ktibt xi ħaġa dawk is-snin ħafna qabel. Fejn ħassejt li verament kienet tinħass ġejja minn inħasset reali, ħanajtek. Inħasset li vera jnexxieli nidħol fil-moħħ ta' xi ħadd. U nikteb bil-Malti b'dak il-mod, għax jien qabel bl-Ingliż kull nikteb. Ara għalija għalhekk kienet landmark din l-istorja. Is-suġġett seta' kien fuq arloġġi u qed fl-arloġġi u fissat fl-arloġġi. Inċerta li kien fuq wieħed li rob jaħxi, insomma, nista' ngħid jaħxi. U fuq hekk xtaqt nistaqsik għaliex l-ewwel intervista kienet ma' Karl Kembri u tkellimna fuq l-oriġini ħanajdu hekk letterarji ta' l-moviment letterarju ġdid ħanajdu iktar realistiku milli kien qabel, fej qabel forsi kien iktar romantiku il-kontenut letterarju Malti. Imbagħad permezz ta' Giusestanio qed ngħidu 2000, 2001, ġifieri bewet u fl-istess żmien meta ktibta, inti ktibta fil-96 l-istorja tiegħek qed tkisser sewwi. Ġifieri kien fil-bidu tiegħu. Eżattu, Manuel Mifsud ukoll kien fil-bidu tiegħu, kien qed joħroġ ħajkolli mmur niftaħ il-bib. All right, okay, mela ħanagħmel waħda post. Okay. Mela skużawna ta' dak il-waqfin ta' malajr, konna ngħidu illi Alex Velaġera kiteb li tkisser sewwi fl-istess żmien illi Emanuel Mifsud beda wkoll jikteb l-ister letterarji tiegħu li kienu self-published ukoll, bħal eżempju l-ister ta' Maħbubin Midruba, l-ister ta' Siflaxija, insomma daw ħan nitkellmu fuqhom meta nintervista l-Emanuel Mifsud nisperaw eventwalment. Ġifieri qed ngħidu f'dan iż-żmien bikri ta' meta kellek grupp individwi differenti li forsi qasbis kienu relatati flimkien li bdew jikbu letteratura iktar reali. U ma laqas konna f'Berman nifsu, dak iż-żmien konna Praga ma kelli l-ebda idea ta' xejn Malta, jiġifieri, ma kienx hemm l-internet ma kellix dak iż-żmien kien għadu jibda. Fil-fatt l-affarijiet li konna nikteb bil-Malti dak iż-żmien kienu literalment biex nipprova nivvinta għalija stil tal-litteratura Maltija li ħsibt li ma jeżistix. U fil-fatt jien ukoll kont ngħid nistaqsik ukoll. X'kienu l-influenzi letterarji tiegħek ta' dak iż-żmien għaliex dan ukoll kien iż-żmien fejn eżempju Irvine Welsh, Chuck Palahniuk, daw tip ta' kittiba kienu popolari ħafna. U nassumi jiena li kienu ukoll influenti magħkom ukoll dak tip ta' kittiba dak iż-żmien. Irvine Welsh żgur, Trainspotting, I mean, landmark. Fil-fatt li tkisser sewwi huwa ta' ċertu punt influenzat minn Trainspotting. Il-ktieb mhux il-film. Chuck Palahniuk u Nisara ma kontx qrajthom, ma kontx naf bihom wis. Imma kelli influenzi bħal Hubert Selby Jr., Last Exit to Brooklyn. Il-Beats u Kerouac u wkoll xejn strambax differenti l-istil, imma awturi ċeki bħal Bohumil Hrabal li kien jikteb. Kien għadu ħajna seba kizmin fil-fatt. Kien jikteb b'stil li hu ċek, imma daqsxejn partikolari. Il-lingwa tal-poplu hekk. U jien dejjem ħassejt li mill-kodba li qrajt bil-Malti ta' dak iż-żmien li ma kienux ħafna ma dawk li kelli l-iskola, li taħażżajr, eċetera. Ma kienu għalija kienu vera medjokri. Għal dak li huwa bħala letteratura, bħala kitba dwar in-nies, inti tħoss lejjem, pereżempju li taħażżajr, li
qed iħalli barra wisq affarijiet li huma maħmuġin ħanejdu hekk. U dak il-ħmieġ tal-ħajja tar-realtà importanti li tkun trasmessa wkoll fil-kitba. U għalhekk li tfisser sew kienet reazzjoni tiegħi, ovvjament I was not informed enough imma imnalla f'sens, reazzjoni għal ċertu nuqqas ta' ħmieġ fil-litteratura Maltija. Ovvjament bniedem daqsxejn kont kisa hu daqsxejn għax biex titkellem fuq litteratura Maltija suppost tkun qrajt kważi kollox qabel ma tgħid x'hemm u x'm'hemmx. Imma jien kont preżuntus u naħseb x'kultant fl-arti trid tkun preżuntus u isek ma tafx eżatt x'qed tagħmel. Għax jekk tkun taf wisq x'qed tagħmel toqgħod iktar attent u l-isbaħ affarijiet ma jsirux imbagħad. Interessanti ħafna kif mill-ġdid qed nerġgħu nirreferu awtomatikament għat-tema tal-qasma letterarja Maltija bej l-immaġni romantika ta' Malta u tas-soċjetà tagħha u il-ħmieġ u r-realtà li fiha l-ħmieġ u l-ħażen u dak kollu li qisu nistħu minnu. Difetti tan-nies. Difetti eżatt li u f'daqqa waħda permezz ta' dawn il-kittiba l-ġodda bdejna iktar fil-fatt anke Manuel Mifsud kien jikteb fuq ħafna aspetti, eżempju koroħ tas-soċjetà wkoll, kien jikteb eżempju id-drogi, il-vjolenza, l-abbuż sesswali li kien eżempju iktar moħbi milli llum, eżempju dak iż-żmien. Ġifieri qed insemmu wkoll affarijiet għax anke meta kif qed tajt inti kif qed ir-realiżmu forsi ta' żminijiet anke ta' snin 20 u ta' snin 40 u ta' snin 50 forsi wkoll kien xi ftit ristret. X'taħseb imma mbagħad fuq Juan Mamo? Taħseb illi Juan Mamo kien irnexxielu ikun l-iktar wieħed awtentiku u ġenwin f'dak li kien qed jagħmel. Forsi ma tantx hemm każijiet daqshekk li laqtu l-lik daqsu forsi naħseb jiena. Dubju, Juan Mamo għalija huwa il-king tal-letterata Maltija. Ta' kull żmien jien naħseb li Oliver Nanna għandu difetti bħala ktieb għandu difetti. Imma overall naħseb m'hemmx romanzi ieħor Malti li jasal sal-livell tiegħu bħala playfulness tal-użu tal-lingwaġġ, in-nuqqas ta' rażan li bih juża l-lingwaġġ ukoll. Hemm ċertu tlaqna r-rasna mbagħad naraw fejn naslu. Li f'ħafna kitba Maltija m'hemmx totalment u hija iżjed akademika in iktar sens ta' kif għandha titħaddem il-lingwa. Juan Mamo kien artistu ta' vera, kien artista vera. Minux rajtu l-ktib fil-fatt, għalhekk qed nitkellem ċertu ċertezza għax konfermaj dak li ksibt fuq. Verament għandu difetti tiegħu, imma għalija Juan Mamo il-miraklu ta' dak il-ktib huwa li jirnexxielu iwaqqa' ngħid in-nies imma fl-istess ħin juri kompassjoni lehom. Jirnexxielu jagħmilha fl-istess ħin. Mhux jagħmel waħda mbagħad oħra, fl-istess ħin li qed iwaqqagħhom għal-ngħid qed ikollu kompassjoni. U mhux biss kompassjoni, empatija u jifhem. Imma jwaqqagħhom għal-ngħid ħafna wkoll u jġibhom għaż-żuffiet tal-biża' u kemm jurihom l-injoranza tal-biża' li kien hemm u forsi anke jeżaġera ċertu affarijiet. Imma min jaf. Imma Juan Mamo naħseb huwa level above. U ħasra li huwa ktieb li għandu jiġi tradott fl-Ingliż u jkun fil-Penguin Classics. Ifakkarni ħafna f'The Good Soldier Żvejk, ktieb Ċek ta' Jaroslav Hašek. Li huwa simili ħafna fejn waqqa' ngħid l-injoranza imma hemm ċertu empatija. Alla volja
għaxek kien iżjed salvaġġ. Għaxek anka mbagħad mar il-Soviet Union u kien għaxek kellu magazine, Zoological Magazine kien l-editur u kien jivvinta l-annimali u kważi spiċċa l-ħabs fuq għadi. Għax in-nies li kienu jaqraw il-magazine kienu jemnuh. Għax kien ċajtir, kien prankster. Imma dik il-ħaġa hemm ħafna similaritajiet bejn Good Soldiers Wake u Little Nanna. Good Soldiers Wake huwa klip aħjar minn Little Nanna, imma mhux ħafna aħjar, imma huwa aħjar. Huwa fil-Penguin Classics u Little Nanna għaliex mhuwiex. Għax Malta mhix fuq il-mappa letterarja u Malta ma jfittxux il-Malta. Fuq hekk nitkellmu aktar tard għax għandi xi sorpriżi li ħankun qed inħabbar dal-waqt fuq hekk. Iva. Except for Adi, it is worth looking into. Ħankun qed inħabbar xi affarijiet interessanti ħafna fuq hekk. Ma nista' ngħid xejn. Insomma, kif qed tajt inti l-aspett tal-ħażen ġi suppress ħafna mill-kittieba realisti anka għaliex kellhom mhux qed ngħid ħażin li kollok empatija, imma huma ir-realisti bħal Giusello Mercer, fil-fatt Giusello Mercer kien politiku, kien mal-Partit Laburista, ġifieri kien xaħat attiv fis-soċjetà li jrid mod dirett ibiddilha. Ġifieri dan nies kellhom dil-kompassjoni kbira kif qed tajt inti, allura u fil-letteratura tagħhom dil-kompassjoni isa illimitatom u għal-itilhom di l-opportunità li jitkellmu, li jgħidu ċertu veritajiet koro li mussa jirriflettu tajjeb fuq in-nies komuni. Għaliex. X'inhu? Spiċċa dak li qed tgħid, imbagħad ngħid xi ħaġa. Okay, għaliex li kont se ngħid huwa li il-persuna komuni huwa dejjem il-vittma fil-letteratura Maltija, imma fl-itkitter sewwi mbagħad insibu li il-karattru Malti mhuwiex il-vittma, anzi huwa l-aggressur, huwa il-bniedem ħażin. U hija rari li nsibu li forsi f'wammamo dat tip ta' karattri li juru l-ħażen vera b'mod autentiku, ġifieri. Ovvjament kienu żminijiet differenti, ma nistgħux inqabblu li Manuel Nefsut or whoever ma' Juan Mamo jew Giusello Mercer, kienu żminijiet differenti. Imma rigward Giusello Mercer jew nies oħra bħalu forsi Giuseppe Bonnici, ma nistax nitkellem għax ma qrajtx xejn tiegħu. Ma kienux artisti daqs Juan Mamo. Juan Mamo kien iktar artist ukoll. Allura hemm ċertu exploration, hemm ċertu ngħidu għalażobbizmu li Giusello Mercer u oħrajn forsi ma kellhomx għax għalihom il-letteratura kienet a means to an end, it was a tool biex jikkomunikaw ċertu ideali, biex juru ċertu inġustizzi, eccetera. It was very didactic. Waqt li Juan Mamo huwa didattiku xejja, vera breath of fresh air, ma jrid jgħallem xejra, qed jikteb biex jieħu hemm il-pjaċir estetiku tal-lingwa, tal-istorja ridikola li qed jirrakkonta, u ċertu ġbijatu hemm momenti fejn kważi isu slapstick comedy. Kważi taħseb fil-slapstick ta' dak iż-żmien fejn huwa ambjentat il-film tal-Laurel Hardy, eċetera, eċetera. Dak li għandu brillanti u li kważi laqat il-zeitgeist. Ma nafx jekk kien jaf x'inhu jagħmel, imma ma kienx ġuġlaw. Ma dik hi naħseb il-problema hawnhekk li huma ma kienux l-Mercer oħrajn kienu jaraw l-letteratur bħala għodda biex twassal messaġġ, mhux bħala azzjoni estetika
ta' kważi ribellioni xi kultant. Hemm ribellioni f'Ġużel u Mersi oħra, imma iktar studjat, iktar politiku ħanejdu hekk forsi. Ma nafx. Forsi Jayden Green ma jidhet ċuċati, imma hekk inħoss. U taħseb li llum il-ġurnata l-letteratura għad għandha dawn il-limitazzjonijiet li timponi stess fuq għan-nifisha, ġifieri il-kittieba prattikament ħajfittxu li jiktbu dak illi s-soċjetà tagħti valur pożittiv għalih, ġifieri storja bħal li tkisser sewwi diffiċli ikollha valur fis-soċjetà li ma trix tammet id-difetti tagħha ovvjament hija stampa ta' difett jew aspett ikraħ partikolari tas-soċjetà. Ġifieri x'taħseb fuq il-letteratura tal-lum? Il-letteratura tal-lum hija qiegħda tkun kritika u artistika biżżejjed skont kif qed tgħid inti jew għad għandna dawn it-tip ta' limitazzjonijiet? Ma nistax ngħid dwar il-letteratura Maltija kollha ma mhux qed naqra kollox. Il-ftit li qed naqra, pereżempju qrajt Sajf Milux ta' x'ismu? Ryan Falzon? Ryan Falzon. Oġobni ħafna oġobni. Għax huwa readable hemm ċertu sena, imma sena li mhijiex ma jċappax silex f'wiċċek, hija kważi hidden, dik oġobni ħafna. U ovvjament il-mod kif jiddiskrivi ċerti affarijiet hemm bżonnhom. Hemm xi kritiki ieħor għax qrajt xi artiklu dwar Sajf, xi analiżi fej tajjeb li jsemmi ċertu affarijiet, per eżempju il-Coke li sar vera popolari Malta, kontili nisma' biha li. U infatti jumejn ilu jew meta kien dak Coke jgħat il-bit. U il-Coke li snin isma' li sar isu anke fil-Mamudijiet għal-nies jieħdu l-Coke. U xi griżma tal-isqof għal jieħdu l-Coke. Laqwa żmien. Imma ħaġa li f'Sajf isemmiha ma jqgħodx jiffoka fuqha, imma l-fatt li tefaħħa hemmhekk sabiħa jiena tajba li jissemmu. Allura hemm fil-letteratura Maltija ċertu kif ma tgħid indirizzar ta' ir-realtà tal-lum kontemporanja, imma dejjem hemm spazju għal iktar, nimmaġina dejjem, ma rajtx kollox, imma nimmaġina li għadna ma wasalniex sal-punt li xi ħadd kiteb Trainspotting, per eżempju Malti, jew Last Exit to Brooklyn, jew On the Road, jew min jaf kemm hemm oħrajn f'lingwi oħrajn, jew naf L-Etranger ta' Camus li kien isu ktib rebellius ta' żmienu fil-40s. Ġifieri dejjem hemm spazju, dejjem. Rigward intet punt li tkisser sewwi juri l-Malti bħala l-abuser mhux il-vittma. Vera. U nitbella kif mhijiex ħaġa normali din. Anka fi żmien Juan Mamo hemm l-avukati huma qed jabbużaw mill-ignoranza ġi dak Maltin. Ma jitkellmu bit-Taljan bejniethom. Eżatt. Interessanti. U kif qed tgħid inti eżempju tajjeb li ġibt fuq il-Coke huwa tajjeb ħafna naħseb jiena għaliex huwa karatteristika tal-aqwa żmien li saret iktar popolari meta ċertu grupp ta' nies bdew isiru iktar sinjuri f'Malta. Talja pis tal-80s u ta' Thatcher. Ekku, eżatt, vera. U fenomenu li anka naħseb jiena imma forsi issa qiegħed nilmenta bħala xi ħadd li fil-komunità tal-kittieba.
Għaliex aħna għaddejna minn ħafna affarijiet storikament għalina relativament straordinari. Imma għatem nuqqas kbir ta' engagement politiku mill-kittiba, specialment meta tikkunsidra li f'Malta l-atlet ġurnalistan, atlet Defni Caruana Galizja, u għat isu irridu naraw iktar ispirazzjoni letterarja minn daw l-avvenimenti u anka l-letteratura stess għada trid iżżurhom daw l-avvenimenti. Taħseb li imma ngħidlek Mark, sorry interrompejt. Le, okay, le tkellem, please. Jitfajx ħaġa kontroversjali hekk biex niddiskutuha importanti. Naħseb għaduk minn wis għal ċerti kittiba inklusjien biex jikbu fuq ċerti affarijiet. Inti tiġaktib. Għax it takes time to absorb, kulħadd differenti. Jiena personalment, meta atlet Defni kelli kriżi kbira. Mhux biss ta' kitba bħala kittieb, dik inqas fil-fatt. Bħala persuna li kont nikkummenta fuq Facebook, fuq social media, lejt ngħid the shit has suddenly got much more serious. U ma nħossnix kwalifikat biex nitkellem iżjed fuq dal-affarijiet. U kienet kriżi kbira, għax il-fatt għat-kwiet kważi, għedċi affarijiet l-emmolaw, għax forsi anka bosta kittiba qed nagħtihom il-benefiċċju tad-dubju għaduk min iwis. At the same time, mhux sigrit li ħafna artisti Maltin huma bla bajt u għandhom interessi oħra għajja, mhux kontroversjali kemm. Interessanti imma, speċi mhux interessanti, u naħseb tajjeb li semmejta wkoll. Għaliex ħafna nies, speċjalment il-politiċi, diffiċli jifhmu għadi illi meta atlet Defni, speċi atlet waħda minna, letteralment, speċi xi ħadd illi